Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fit-tieni kwart ta' din is-sena kien hemm kważi 9,200 opportunità ta' xogħol miftuħa f'pajjiżna li hu l-akbar ammont ta' job vacancies li qatt ġie osservat fl-istorja. Dan ifisser li sa nofs is-sena kien hemm 9 opportunitajiet ta' xogħol disponibbli għal kull persuna li qed tirreġistra l-impjeg. L-ammont ta' opportunitajiet ta' xogħol miftuħa fit-tmiem Ġunju kien ta' kważi għal 1100 aktar mill-istess żmien sena ilu. Din iż-żieda qawwija il aktar fis-servizzi tas-saħħa u l-edukazzjoni privati kif ukoll fis-servizzi professjonali. Fil-fatt madwar 9 minn kull 10 opportunitajiet huma fis-settur privat. L-operaturi f'Malta fil-qasam tal-manifattura qed ifittxu li jżidu l-impjiegi magħhom bi 2.4%, ftit inqas mit 2.5% fl-istess kwart ta' sena qabel. Fil-kostruzzjoni hemm offerti ta' xogħol għal 4.4% tal-impjiegi aktar mit 3.7 sena qabel. L-operaturi fil-qasam tas servizzi professjonali qed joffru postijiet għal 4.2% tal-ammont tal-ħaddiema meħtieġa imqabbel ma' 3.9% sena ilu. Dan hekk kif hemm mal-2315 post ta' xogħol mhux mimli f'dan is-settur importanti. Fil-qasam tal-ħwienet il-lukandi u r-ristoranti hemm talba ta' kważi 2500 ħaddiem ieħor. L-aktar bżonn relattiv għal ħaddiema jeżisti fil-qasam tal-gaming li jeħtieġ 4.6% iżjed ħaddiema jew madwar 700 opportunità x'jimtlew. Dan hu segwit mis-settur tal-informatika b'4.4% aktar ħaddiema jew ftit anqas minn 600 opportunità oħra. Huma l-kumpaniji li ħadmu inqas minn 50 ħaddiem li l-aktar qed ifittxu li jimpjegaw nies magħhom. Skont l-Aġenzija tal-Istatistika Ewropea, pajjiżna kellu rata ta' postijiet ta' xogħol mhux mimlija ta' 3.2% speċifikament fit-tieni kwart tal-2025. Din ir-rata hija aktar minn dik ta' sena ilu ta' 3% li kienet ukoll simili għall-ewwel kwart ta' din is-sena. Fl-Unjoni Ewropea minħaddem kellhom vakanzi ekwivalenti għal 2.1% tal-postijiet kollha tax-xogħol jew 2/3 tar-rata ta' Malta. Fil-fatt dik ta' pajjiżna il-ħames l-ogħla rata fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea.